L-isfijiet ta' Malta Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internazzjonalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Inħoss fil-bidu ta' din il-quddisa li għandna llum ngħidu grazzi speċjali lil Mulej Alla għal fatt li llum huwa taħbat l-2000 trasmissjoni ta' din il-quddisa mill-bidu tal-Covid. U hawnhekk rrid ngħid grazzi l-ewwel qabel kollox lil Mulej Alla ta' din il-grazzja li tagħna, grazzi lill-awtoritajiet ekklesjastiċi ta' din il-possibilità, grazzi lil PBS, grazzi lil kull wieħed u waħda minn dawk kollha illi taw is-sem tagħhom sabiex din l-Ewkaristija tasal, iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika tasal fid-djar u fl-istituzzjonijiet tagħna. Grazzi fuq kollox lilkom illi issegwu din l-Ewkaristija minn djarkom mill-istituzzjonijiet tagħna. Nitolbu lil Mulej Alla sabiex jagħtina l-grazzja illi nkunu nistgħu nibqgħu nipparteċipaw f'dawn il-misteri qaddisa. Illum il-Knisja qiegħda tagħmel it-tifkira ta' Santa Rosa ta' Lima illi twildet f'April tal-1586. Kienet persuna illi iddedikat bil-kbir ħajjita għas-sagrifiċċju u għall-għajnuna tal-foqra. Hawnhekk kienet issib il-qawwa tagħha fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Hija mietet fl-24 ta' Awwissu 1617 u mbagħad kienet ġiet ddikjarata qaddisa fl-1671. Kienet l-ewwel qaddisa tal-kontinent Amerikan. Fil-bidu ta' din il-quddisa ħuti ejjew nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet kollha tagħna. Inti ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek Mulej Ħniena. Mulej Ħniena. Inti kollok tiba mal-midimbin Kristu Ħniena. Kristu Ħniena. Int l-avukat tagħna quddiem il-Missier Mulej Ħniena. Mulej Ħniena. Iħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti ħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna l-ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox u hekk niksbu l-ġid li wetna u li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Rut.
Naomi kellha wieħed jiġi minnaħa ta' żewġa, kien bniedem għani ħafna mill-familja ta' Elimelek u kien jismu Boaz. U Rut il-Moabija qalet lil Naomi, ħammur fir-raba u nlaqqat iżbul minn wara min juri il-ħniena miegħi. U Naomi weġbita, mur binti, u marret tlaqqat fir-raba minn wara l-ħassada u messita għalqa minn ta' Boaz li kien wieħed mill-familja ta' Elimelek. U Boaz qal lir-Rut, ara, qiegħda tisma' binti, tmux tlaqqat fl-għalqa oħra u lanqas m'għandek twarrab minn hawn, ibqa' mal-ħaddiema bniet tiegħi. Żomm għajnejk fuq l-għalqa huma jkunu jaħżdu u imxi warajhom. Ara, wissejt il-ħaddiema biex ma jmissukx. Meta jieħdok il-għaċċ, mur ħdejn il-ġarar u ixrob minn fejn jixorbu l-ħaddiema. U niżlet wiċċa fl-art u qaltlu, kif sibt ħniena f'għajnejk u ħarist lejja, jien li jien mara barranija. U jiġeb Boaz, qaluli b'kull ma għamilt mal-kunjata wara l-mewt ta' żewġek, ħallejt lil missierek u lil ommok u lill-art twelidek u tlaqt ant il-poplu li inti xejn ma kont tafu qabel. Boaz ħal il-Rut u saret martu u resaq leha u l-mulej tali titqal u tilet iben. U n-nisa bdew jgħidu lil Naomi, imbierek il-mulej li ma ċaħdekx minn qarib feddej illum, ismu jkun magħruf f'Iżrael u jfarraġlek ruħek u jwieżnek fix-xjuħitek għaliex wilditlu mart ibnek li tħobbok u għalik hija aħjar minn 7 iwliet. U Naomi ħadet it-tarbija u qeditha f'ħoġora u ħaditha biex trabbija. U n-nisa tawa isem u qalu, Naomi twildilha tifel u semmewh Obed u missier Ġesse, missier David. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħar lill-Alla. San responsorjali. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu, mix-xogħol ta' jdejh inti tiekol, ħini int u risqek tajjeb. Flimkien, ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja miela fl-irkejjen ta' darek u liedek bħax-xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Flimkien, ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Imbierek il-mulej minn Sion, jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Flimkien, ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smawiet u l-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. F'dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxipli tiegħu u qalilhom, fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittieba u l-Fariżej. Mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh, iżda tagħmlux kif jagħmlu huma. Għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. U ma jorbtu qatet kbar u tqalu jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor waqt li huma stess anqas b'sebaħħom wieħed ma jħarkuhom. Kull ma jagħmluha għajnejn in-nies għalhekk ikabru l-filateriji tagħhom u jtawlu l-ġmiemen, iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi
u jixtiequ min niselmilhom fil-pjazzezz u li n-nies isejħulhom Rabbi. Imma intom tħallux min isejħilkom Rabbi. Għax li mallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll aħwa. U sejħu lil ħadd missier fuq din l-art għax il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smewiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja għax il-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom. Min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej. Fis-silta tal-Vanġelu li għadna kemm smajna, Ġesu jgħidilna xiġifieri tkun tassew dixxiplu tiegħu. L-Evanġelista Mattew eħeġġiġna biex nirriflettu fuq l-autentiċità, fuq l-umiltà li għandhom ikunu l-marka tad-dixxiplu ta' Kristu. Meta Ġesu ikkritika lil mexxejja reliġjużi, ried iwissina biex ma naqgħux fit-tentazzjoni tal-qudusija esterna biss. Ried jurina kemm hu importanti li neżaminaw lilna nfusna peress li kemm il-darba anki aħna naqgħu fit-tentazzjoni li nagħtu priorità lil dak li jidher minn barra, lid-derijiet, liċ-ċerimonji aktar milli lill-qalba tat-tagħlim ewlieni tal-imħabba u s-servizz. Is-seħħa ta' Ġesu biex ma nsejħu lil ħadd missierna mhix rifjut tar-relazzjonijiet tad-dinja, però qed jgħidilna fuq ix għandna niffukaw. Qed jistedinna biex narfu lil Alla bħala il-missier tagħna, is-sors ta' kull awtorità, il-pedament ta' ħajjitna. U dan iwassalna allura biex inkunu umli, biex narfu li aħna niddependu kompletament fuq Alla, fuq il-bżonn li nfasslu ħajjitna fuq il-volontà tiegħu. Ġesu ipoġġi qudiemna verità paradossali meta jgħidilna isma' il-kobor, il-vera kobor jinsab fil-li narfu iċ-ċokon tagħna, San Pawl. Meta jinqawwi, meta jindajjef jiena qawwi għax impoġġi inserraħ fuq Alla. U hawn niftakru wkoll fuq it-twissija l-oħra ta' Ġesu. Min jitolla jitbaxxa, imma min jitbaxxa jitolla. Xi ħaġa li Marija Santisma għarfet meta stqarret li l-mulej għamel niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla li ċkejknin. Aħna msejħin biex insegwu dan l-eżempju billi nħadnu spiritu ta' servizz, billi ngħixu l-umiltà meta nożżu f'qalbna qalb ħelwa u umli l-istess bħal Ġesu f'dinja illi ħafna drabi tfittex biss il-poter u l-popolarità. U allura importanti li nistaqsu lil nfusna. Qegħdin inkunu awtentiċi fil-fidi tagħna, qegħdin naċċettaw il-Vanġelu mhux biss bil-kliem imma bl-għemil, qegħdin inkunu umli narfu li lill-Alla bħala l-awtorità aħħarija tagħna. Din l-isfida li neżaminaw ftit kif qed inħarsu lejn il-fidi li aħna nistqarru hija urġenti. Alla jħares lejn il-qalb, ipoġġi fuq quddiem lil min hu umli u qalbu tajba. Fil-kultura ta' żmien Ġesu imma anki ħafna kulturi oħra illum il-poter u l-prestiġju kienu s-sinjal tas-suċċess. Ġesu jaqleb kollox ta' taħt fuq. Is-suċċess veru u s-servizz. Il-vera koboru fl-umiltà. Aħna nistgħu wkoll nkunu mqanqlin biex infittxu li nkunu mfaħra jew apprezzati.
Però Ġesu jfakkarna li l-ikbar approvazzjoni dik ġejja minn Alla. Li l-umiltà mhix inferjorità. Li naf min jien quddiem Alla u li naraf li dak li għandi u kollu rigal tiegħu. Ejjew nitolbu lil Mulej biex jagħtina qalb sinċira, ħilsa mill-ipokresija u mimlija b'imħabba u b'umiltà. Nitolbuh jagħmilna xhieda ħajja tat-tagħlim tiegħu. Ejjew issa nresqu it-talbit tagħna mimlija kuraġġ tal-Mulej Ġesu li ħafuqu il-pis tat-tbatijiet tal-bnedmin kollha. Waqt li nduru lejn Alla l-Missieru b'fiduċja sħiħa, nitolbuh jisma' dawn it-talbit tagħna waqt li intennu. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Għall-Knisja biex turi lilha nfisha bħala om li tifhem u tagħder id-djufija ta' wlieda nitolbu. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Għan-nies tal-kultura u l-professjonisti, ħalli dak li jafu ma jużawx biex joħonqu lil min ma jafx, imma jqeduh għas-servizz tas-soċjetà nitolbu. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Għal dawk li jagħmlu xogħol ta' volontarjat, sabiex jibqgħu saħ fil-fema anke meta ma jarawx rikonoxxenza għall ħidma tagħhom nitolbu. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. Għalina l-koll sabiex il-fidi li niċċelebraw tejna naqsmu it-toqol u it-tamiet tal-bnedmin kollha nitolbu. Mulej temm ix-xewqat tal-poplu tiegħek. U għala Missier tagħna l-koll li l-qadan it-talb li qegħdin nagħmlulek, għatina li f'kull ma nagħmlu nkunu mixjin dejjem mmexxijin dejjem mill-Evanġelju ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Mulej dawn l-offerti li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża, għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tagħtina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Nisuħaj lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħaj. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħaj. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 il-Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewiet,
imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-sewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudussija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibatiħa il-ħobs, radlek il-ħajr, birku u qasmu, taħ li d-disċipli tiegħu qal, ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi, reġarat il-ħajr, taħli d-disċipli tiegħu qal, ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra li xoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħenna lina l-koll nitolbu kwati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mazzon Malla Marija, mal-Arus taħa San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Santa Rosa ta' Lima, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek għala missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikoll li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Affrinna d-nubietina bħalma naħfru minnu ħati għalina, daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba fil-ħinjena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek iħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li inti trid fiha int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mal-Tanta Sidna Ġesu Kristu. Kun jiswew lilna li sejrin nitqarnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja
ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej bis-sagramenti li tajtna, inti tamilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umilta kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja, ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu li jgħixu isaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missieru li ben u l-Ispiritu Sant. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. L-isfijiet ta' Malta u Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom.
Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta, illi minna kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassillhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġinja jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana eħlesenna u qafmana. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna għalik jismat talbtana, dak li twilet għalina rrid ikun iben bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek fl-ewwel misterju minn tal-fejn nikkonsidraw meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Sima lik Marija bil-grazzja mimni għal-mulejmijek imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sima lik Marija bil-grazzja mimni għal-mulejmijek imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek imberkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti jomna għalik jismat talbtana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek
Fit-tieni misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la taħannix fit-tġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kimberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti jomma li kismat tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubijiet ħarisna min-nar tal-infer. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li tal-li jeħtieġu ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu l-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smewijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija imberkinti fost in-nisa
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Libenu, lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijomna, għalik jisma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fir-raba' misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. lill-Missieru, lill-Libenu, lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijomna li kisma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu ħniena tiegħek. Fil-ħames u l-aħħar misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddiskuta mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Amen. Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmijek, imbirek inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kber kien fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kber kien fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kber kien fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kber kien fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slimalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kber kien fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slimalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kber kien fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kber kien fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti jomna għalik isma tal-btana. Dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħelwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mmela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Orina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Lopalina Qaddisa Omm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija l-mulejmija kber kien fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Litanija Lawritana mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġib. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob
għalina. Tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Lavorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob ken għalina. tal-midimbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minnaj l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosario mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża dejjem Verġni Marija inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikel Arkanġlu. San Mikel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost dajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżinna l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-fidi, arus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll, mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ, il-ħarsien minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paolo Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu
Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem mażis tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artan. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbir Alla Marija Santisma. Imbirka l-Immazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Paruska stismu tagħha. Imbirek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu.